l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Issa l-oħra il-maġġoranza assoluta ta' ċittadini Maltin li għandhom bej 16 u l-74 sena għamlu użu mill-internet. Dan ħareġ mill-istħarriġ dwar l-użu tat-teknoloġija tal-informatika u l-komunikazzjoni mill-familji li parti minnu kien iffinanzjat mill-Kummissjoni Ewropea u li ġie ppubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Hawnhekk ħareġ li f'Malta aktar minn 92% għamlu użu mill-internet. Din ir-rata pajjiżna issa l-oħra tisbu il-medja tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea. L-aktar li jużaw l-internet issa l-oħra f'pajjiżna kienu n-nisa b'94% waqt li rata tal-irġiel li jużaw l-internet kienet ta' 9.3%. L-aktar kategoriji ta' età li jużaw l-internet issa l-oħra kienu ta' bejn is-16 u l-24 sena u l-25 u l-34 sena li għandhom rata ta' iżjed minn 99%. B'aktar minn 98% dawk iż-żewġ kategoriji ta' età jagħmlu użu mill-internet kuljum jew kważi kuljum. Dan fil-waqt li l-inqas kategorija ta' età li użawh kienu dawk akbar kif mistenni, jiġifieri il-kategorija ta' bejn il-65 u l-74 sena hekk kif jammontaw għal kważi 69%. Minn dan l-istħarriġ joħroġ l-internet kien użat l-aktar għal komunikazzjoni u anke biex ifittxu għall-informazzjoni. B'dawn it-tnejn kienu jaqbżu id-90% ta' dawk li wieġbu f'dan l-istħarriġ.